Kjas ieħor miegħi Gabriel Fader Rodrik, ġifieri żewġ żabbarin, ġifieri jaf ikun hemm kjas għaliex nafu ftit lil xulxin. Matul dawn il-konverzazzjonijiet qed nirriflettu b'mod informali ħafna is-sentimenti li esprima Papa Franġisku dik li żgħażagħ quddiem l-inġustizzji meta m'għandhom xejn xi jgħidu joħolqu jagħmlu kjas bil-mod kif jgħixu il-ħajja tagħhom jużaw dik l-enerġija b'mod tajjeb. U f'dawn l-intervisti informali li qed nagħmlu, għax huma intervisti konverzazzjonijiet niskopru aktar il-ħidma tal-persuna u kemm ikun hemm anki ħidma fi skiet. Inti issa bħala kappillan kemm ilek? Issa ili fuq sena sewwa li bdejt fil-parroċċa ta' Ħażabbar. Ingranaj ġifieri. Eżatt, issa drajthom u naħseb dew jidrawni wkoll. Il-ħidma tiegħek bħala kappillan x'tinvolvi? Nibdew minn hemm. Il-ħidma tiegħi fil-parroċċa ta' Ħażabbar hekk mhijiex ħidma biss ta' qudies jew liturġija jew sagramenti, hekk imma nemmen li tkun ħidma li inti qed tiltaqa' mal-persuna u filgħodu fit-talb tiegħi lil Ġesu hekk nitolbu l-grazzja li matul dik il-ġurnata nitolbu li nkun saċerdot għal dawk kollha li ser niltaqa' magħhom u li se jlaqqani magħhom. Allura nipprova f'dak kollu li nagħmel hekk nuri l-wiċċ sabiħ tal-Mulej Ġesu lil dawk li niltaqa' magħhom. U fost l-oħrajn fil-ħidma tiegħek tagħmel dan ukoll bil-ħidma ta' djakonija. Forsi naftit anki il-ħidma ta' djakonija x'inhi u forsi għal min anki mhux familjari tispjega ħienna. Eżatt, il-ħidma ta' djakonija fil-parroċċa hija dak il-grupp ta' persuni illi fil-każ tal-parroċċa ta' Ħażabbar qegħdin 6 membri illi aħna ikonna dik il-qalb sensittiva għal minnu fil-bżonn għal min iħabbat il-bieb jew anka ma' dawk il-persuni li aħna naħsbu li nistgħu intuhom is-sapport tagħna bħala Knisja. Hekk il-kelma djakonija ġifieri ġejja mill-qadi u vera djakonija li aħna msejħin minn Ġesu stess mill-Vanġelu illi fil-prattika t-talb tagħna l-kelma talla fil-prattika nagħmluha fil-qadi tagħna fil-li nkunu ta' sapport għal xulxin. U niftakru fil-klim ta' Ġesu vera meta qalilna dak li għamiltu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti intom għamiltuh miegħi. Allura aħna stess bħala nsara bħala dixxipli awtentiċi tal-Mulej Ġesu msejħin biex naqdu lil xulxin. Il-ħidma tal-lajċi jew mhux lajċi biss fid-djakonija? Le, fid-djakonija hemm aħna s-saċerdoti flimkien mal-lajċi u l-lajċi għandhom rwol importanti ġifieri fil-Kommissjoni Djakonija hemm social worker, hemm żewġ żgħażagħ, hemm persuna li kienet tieħu ħsieb ukoll ilha fis-snin tieħu ħsieb il-Kummissjoni Djakonija. Hekk illi flimkien mbagħad jiġu persuni oħra uħud minnhom anke professjonali fejn aħna niltaqgħu minimu ta' darba f'xahar biex aħna niddiskutu l-każijiet, niltaqgħu mal-persuni, nagħmlu home visits u naraw fejn nistgħu nkunu ta' sapport tal-persuni li aħna niltaqgħu magħhom. Ġifieri intom tagħmlu analiżi u daqsxejn background check ukoll mhux sempliċement tagħtu li kellu daqshekk jew kif forsi hawn min jaħseb. U m'għandux ikun hekk anzi, jiġifieri orrejt iħabtu l-bieb dawk li huma bil-ġuħ jew bil-għaġġ, iħabtu l-bieb dawk li għandhom bżonn il-flus. Huma ħafna li jħabtu l-bieb? Mhumiex il-kwantità, imma hemm persuni iva fil-parroċċa u ġilli anke jiġu minn barra l-parroċċa ma inti tipprova taqdil tal-parroċċa u dawk li jiġu minn barra l-parroċċa tipprova tillidhom biex imorru fil-parroċċa tagħhom. Allura tista' tkun ta' sapport biex mhux biss f'dak li huwa materjali, ma f'dak li huwa spiritwali, imma l-aktar li tieħu ħsieb l-umani li l-persuna li ġiet biex titolbok xi ħaġa inti tajta l-identità tagħha, turija li hija maħbuba minn Alla li aħna msejħin ukoll biex inħobbu lil xulxin, hekk biex aħna niġu flimkien biex imbagħad inkunu nistgħu naqduha b'mod professjonali fil-bżonnijiet tagħha. Ġifieri fostna hemm ukoll fqar għaliex forsi hemm min jaħseb li l-faqar pereżempju hija sitwazzjoni ta' persuni barranin li qegħdin fostna mhux kutna l-Maltin. Mhux għax għandna nagħmlu distinzjoni biex ma nifhimx ħażin. Il-faqar jeżisti. Il-faqar jeżisti, il-faqar kif qed tgħid inti mhux biss barranin imma anke l-Maltin. Imma naħseb il-faqar nistgħu nelbuh daqskemm nistgħu nkunu ta' sapport għal xulxin u naraw kif nistgħu nagħmlu użu tajjeb mis-servizzi milli toffri l-Knisja, li joffri l-Istat, li joffru tant aġenziji biex nkunu ta' sapport għal xulxin. Intom ta' spiss bħala parroċċa
u anki parroċċi oħrajn, ikun hemm sejħiet biex pereżempju nies iġibu l-ikel, tara konkurrenza f'dan il-każ mis-sabbarin? ħafna, ġifieri u l-Kommissjoni Diakonija tgħix bil-provvidenza, kemm dak li huwa materjali, bil-provvidenza anka finanzjarja meta aħna nkunu qegħdin nissapportjaw ċertu familji u biex nagħtuhom anka servizzi professjonali. Il-nies ġenerużi fejn tidħol l-għajnuna biex inkunu nistgħu ngħinu lill-oħrajn, mod speċjali dawk li huma fil-bżonn, ġenerużi ħafna, ġifieri qatt ma naf li ħabbatna bieb u ma fetħulniex jew għalqulna biex ituna s-servizz tagħhom jew biex ituna l-għajnuna tagħhom. Ekku dan huwa sabiħ tal-Knisja wara kollox, ġifieri jiena l-Kummissjoni Diakonija għal qalbi hekk għax turi l-wiċċ sabiħ ta' Ġesu vera fejn aħna qegħdin naqdu lil xulxin, qed nkunu ta' sapport għal xulxin dak li qegħdin niċċelebraw fil-Knisja, dak li qegħdin niċċelebraw fil-familji tagħna, fit-talb tagħna, nkunu nistgħu nagħmluh fil-prattika meta aħna sensittivi għal xulxin. U naħseb fi żmien il-miliet forsi bniedem ikun daqsxejn aktar ġenerus mis-soltu wkoll. Iva, fil-miliet ikun hemm diversi anka inizjattivi li nieħdu bħala parroċċa, bħala Kummissjoni Diakonija, imma mhux biss, ġifieri aħna nippruvaw ġifieri l-miliet, l-Easter, il-festa, ħażabbar fl-ewwel ħadd tar-Randan, għandna l-pellegrinaġġ ta' ħadd in-nies, allura anke norbtu l-batna miegħu s-sena l-oħra biex inkunu iktar fil-prattika qegħdin ngħinu lil minnu fil-bżonn. Allura hemm dawn il-ġrajiet importanti li dak li jkun inkunu nistgħu ngħinu aktar. Kif ukoll ikonna ukoll l-għajnuna ġifieri tal-gruppi u l-għaqdiet tal-parroċċa ta' Ħażabbar. Ġifieri fejn tidħol sensittività għal minnu fil-bżonn, hekk ninġabru bħala parroċċa nistgħu ngħidu l-Kummissjoni Diakonija taqgħadna bħala parroċċa biex inkunu nistgħu nkunu ngħinu lil xulxin. Jiġu persuni għall-għajnuna illi m'għandhom ebda bażi ta' fidi? Iva, mela, ġifieri aħna ngħinu familji li m'għandhomx l-istess fidi tagħna. Ma jisibu support fil-Knisja, jisibu ambjent li anke huma stess ukoll ġifieri ġilli daħlu l-Knisja u għax jisibu ambjent ta' kwiet, ambjent li jistgħu jirriflettu, ambjent li nistgħu nitkellmu. Allura hemm ħafna sabiħ fejn jidħlu ħbiberiji anke ma' dawn il-persuni tal-Kummissjoni Diakonija u ma' dawn il-persuni li mhumiex tal-istess fidi tagħna. Semmejt l-involviment taż-żgħażagħ fih dan il-Kummissjoni Diakonija, forsi tinna ftit aktar iż-żgħażagħ kif huma impenjati u forsi anke hemm żgħażagħ oħra interessati li jgħinu fil-parroċċa tagħhom kif jistgħu jagħmlu. Fil-proġett tagħna għandna Żabbar Youth, għandna l-grupp taż-żgħażagħ li jimpenjaw mhux biss ruhom fil-Kummissjoni Diakonija, ma nistgħu ngħidu jimpenjaw ruhom fil-kalendarju kollu tal-parroċċa. Pereżempju bħalissa għaddejjin jagħmlu l-kartolini biex fil-ġurnata qabel il-miliet magħna s-saċerdoti, grupp ta' żgħażagħ jiġu nqarbnu lill-morda, nqarbnu lil dawk li ma joħorġux mid-dar, u huma stess jagħtuhom kartolina li għamlulhom u jitkellmu ftit magħhom. Iż-żgħażagħ jgħinuna meta tidħol xi provvidenza, jgħinuna nissortjaw l-affarijiet. Pereżempju attività sabiħa li għamilna das-sajf, għandna s-Summer Club ta' tfal fejn il-leaders flimkien ma' Father Gillen u żgħażagħ jipparteċipaw fiha, għamlu xi ħaġa għat-tfal ukoll. Hekk huma okkażjonijiet fejn ikunu iktar viċin tal-komunità iż-żgħażagħ. Huma stess fil-laqgħat tagħhom darba f'xahar jagħmlu wkoll attività li ħajjejnu lil ħaddieħor. Pereżempju kellna esperjenza sabiħa ir-Rice Foundation, il-belt fejn iż-żgħażagħ flimkien ma' leaders tagħhom marru iltaqgħu ma' dawn il-priġunieri li jkunu waslu fit-tmiem tas-sentenza tagħhom, kienu ta' sapport għalihom, tkellmu magħhom. Esperjenza għalihom ukoll. Eżatt, ikunu qegħdin jaraw esperjenzi differenti li jistgħu jgħinuhom biex jikbru biex jiftħu għajnejhom quddiem l-isfidi li ż-żgħażagħ tagħna jgħaddu minnhom illum. Meta ngħidu fuq iż-Żabbar Youth, l-etajiet x'inhuma? L-etajiet huma minn 14-il sena l fuq. Jista' jiġi kulħadd, ġifieri varjetà kbira u vera fejn jistgħu iservu, fejn jistgħu ikunu preżenti, fejn jistgħu jissapportjaw il-xulxin. Hekk il-programm tagħhom huwa tant varjat li żgur mhux ħajjiddejqu jekk jiġu. Tkellimna ħafna dwar il-faqar, semmejna li l-faqar mhux biss dak materjali tal-ikel jew ta' oġġetti bażiċi, imma jista' jkun anki faqar psikoloġiku u inti semmejt anki l-għajnuna
professjonali. Forsi tiftaħ ħarira żgħira dwar dan intom kif tikkontribwixxu. Eżatt, il-Kummissjoni Djakonija, per eżempju, wieħed mis-servizzi sbieħ li noffru flimkien mal-parroċċa ta' Witilajn huwa s-servizz tama fejn għandek persuni li huma counselors qegħdin l-università qed jagħtu s-servizz b'xejn lill-parroċċa tagħna, lill-parroċċa flimkien ma' ta' Witilajn, fejn aħna lil persuna ngħidulu isma' għandek dan il-kuntatt, ipprova kkuntattjah huwa counselor u il-persuna stess tikkuntattja lill-counselor, il-counselor jitkellem mal-persuna, jiltaqgħu aħna nipprovdu l-post. Ġifieri tant huwa professjonali li aħna stess ma nkunux nafu jekk il-persuna ltaqgħetx jew le. Ġifieri allura huwa Nħalluhom fil-libertà. Nħalluhom fil-libertà, allura l-persuna tkun qiegħda tikber hija stess fl-għarfien li għandha bżonn biex tkun taf dwar il-ħajja tagħha, dwar kif tista' tgħix aħjar, dwar il-bżonnijiet tagħha. U mbagħad aħna nirreferu fejn nistgħu nkunu ta' għajnuna u sapport għalija b'mod materjali wkoll. Għaliex nafu li dawn is-servizzi kieku jiswew il-belli liri. Hija servizzi li jiswew belli liri u għall-grazzja tal-Alla għandna volontiera li huma professjonali li qed jagħtu s-servizz tagħhom b'xejn għall-ġid tal-parroċċi tagħna, għall-ġid tal-komunità. Forsi tkun ħolma kbira li jekk ngħidu xi darba il-faqar għad jiġi eradikat. Immek nistaqsik x'in il-ħolma tiegħek viżavi l-Kummissjoni Djakonija. Tixtieq aktar involviment ta' żgħażagħ, kieku jkun ngħidlek ħanaqtawlek xewqtek. Eżatt, iktar servizz ta' żgħażagħ ġiġa qiegħed preżenti, jiġifieri kuntenti ħafna kelli għandna koppja żagħżugħa li qed jagħtu sehemhom fil-Kummissjoni Djakonija, hemm iż-żabbar youth li wkoll jagħtu sehemhom meta aħna ngħidulhom biex ituna daqqatit. Pereżempju, attività sabiħa li kellna ftit tal-ġimgħat ilu hija grupp ta' studenti mill-Verdala ġew fil-parroċċa tagħna biex jgħinu l-Kummissjoni Djakonija billi ħabtu mill-bibien fit-toroq tagħna u ġabru oġġetti biex inkunu nistgħu nagħtuhom il-familji fil-bżonn. Hekk waħda mill-ħolmiet tiegħi hija li kull wieħed u waħda minna xil-fqir mhux dak li m'għandux jiekol. Jiena li forsi għandi ħafna ġid nista' nkun fqir għax ma nkunx kapaċi naqsmu mal-oħrajn. Hekk naħseb hemmhekk innaqsu l-faqar. Meta aħna nindunaw illi fil-ħajja tagħna aħna rridu nkunu ta' sapport għal xulxin. Hekk u bil-ġenerożità tagħna nkunu nistgħu naqsmu dak li Alla jipprovdilna fil-ħajja tagħna ma' dawk li huma fil-bżonn u ma' dawk li aħna niltaqgħu magħhom. Hekk li nkunu senjuri aħna meta aħna nagħtu il-ħin tagħna, meta aħna nagħtu l-imħabba tagħna, l-ħnina tagħna, l-modrija tagħna biex nkunu nistgħu nifhmu aktar il-xulxin. Ekku, fl-aħħar net Father Roderick x'ġibtilna miegħek għaliex kull min ġie fi Kjas, kulħadd b'xi mod jew ieħor ġab xi ħaġa, inti x'ġibtilna? Hekk xi ħaġa li ġibt miegħi hija t-teka, hekk hija dinha tiġri ħafna miegħi jiena fit-toroq tal-parroċċa tagħna, hekk meta nidħol għand il-morda u noħdilhom il-Ġesu. Hekk naħseb huwa dan li għamilna sinjur aħna l-insara, hekk is-sinjur tagħna u vera il-Mulej Ġesu illi meta tħabbat il-bieb u dak li jkun dajlu ġejt inqarbnek, hekk id-bissima ta' dak li jkun fl-esperjenzi li jkun għaddej minnhom hija xi ħaġa li lili tmissni, timpressjonani u tagħmilna qassiż. Ġieli kien hemm biex nagħlqu xi esperjenza ta' xi tqarbinek li tibqa' miegħek kważi tista' tkun ġifieri leġġiera anki xi ħaġa umoristika jew xi ħaġa li missitlek qalbek. Iva, darba niftakar kont kien il-ħadd fil-għaxija. Għax dawn l-neddu tiqshom tal-home visit meta politiċi. Eżatt, darba kont il-ħadd fil-għaxija għall-qrar fil-Knisja, jiġi wieħed raġel ma nafux u saqsa għalija u għalli l-papa irid ikellmek u jixtieq jitqarben. Għatlu mela li jiena u kien tfadal għal-ħin għal-quddies, allura stajt immur. U niftakar li missieru kienu wieħed minn dawk li nqarben jiena u hekk xi ħaġa sabiħa li xtaq li martu u tfal joħorġu biex inkun nista' jitkellem miegħi, għamilna ftit ħin nitkellmu u tqarben u sakemm mort inqaddes wara l-quddiesa jiġu qalu li isma' dan għadda l-ħajja ta' dejjem. Hekk u xi ħaġa li lili hekk meta niftakar fiha hekk timlini b'ħafna kuraġġ hekk għall-mod kif il-Mulej Ġesu jaħdem magħna u kif in-nies tagħna jħarsu lejn is-saċerdot kemm għall-grazzja tal-Alla għadhom jafdaw lis-saċerdot u għadhom qed jarawh bridge bejnhom u bejn il-Mulej Ġesu. Father Roderick, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek li anki samt l-esperjenza tiegħek magħna waqt Kjas. Nittama illi dawn il-konversazzjonijiet sempliċi fil-format tagħhom ħallew il-frott fil-qalb tagħkom. Is-soltu meta tara xi YouTube video
meta jkun hemm xi esperiment jew hekk dejjem jgħidu don't try this at home. Jiena fil-każ tiegħi għandilkom pruvaw, oħolqu kjas b'mod tajjeb, użaw l-enerġija tagħkom biex tagħmlu l-ġid fis-soċjetà anki jekk ir-riżultat forsi fl-immedjat mhux ħatarawh anke jekk mhux fl-immedjat, imma taf li qed tagħmel il-ġid ġid ħajibqa'. Grazzi.